L-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija ta' din is-sena li wasal biex jagħlaq serva għal darb'oħra bħala paraventu biex il-kaċċaturi joħorġu jisparaw għal kull ma jaraw qudiemhom. Hekk saħqet BirdLife waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn qalet li tul l-istaġun sa issa ġabret 10 safar protetti li ġew konfermati mill-veterinarju li spiċċaw fil-mira ta' kaċċa legali. Għasfur ferut ieħor inġabar propju waqt li kienet għaddejja konferenza tal-aħbarijiet u ntwera lil ġurnalisti preżenti fl-uffiċċju ta' BirdLife qabel ma ttieħed għand il-veterinarju li aktar tard kien ikkonfermat li wkoll kien intlaqat b'tir ta' senter. Dan ifisser li l-ammont ta' safar feruti jew maqtula legalment tela għal 11. BirdLife qalet li dan biss persentaġġ żgħir mit-total ta' safar maqtula għax kienu osservati ħafna speċi oħrajn qed jiġu kkaċċjati inkella b'sinjali ċari ta' saqajn u ġwienaħ feruti kkaġunati minn tiri ta' senter. L-ammont ta' summin iddikjarat bħala maqbutu biss ta' 229 skont tarif li għandha f'idejha taqsima tar-regolamentazzjoni għalla safar selvaġġi. Il-President ta' BirdLife Malta Daryl Grima, il-Kap Eżekuttiv Mark Sultana u l-Conservation Manager Nicolas Barbara spjegaw li l-filmati u d-dokumentazzjoni kollha miġbura se jiffurmaw parti minn rapport li BirdLife Malta se tibgħat lill-Kummissjoni Ewropea li għandha id-dmir li tiċċekkja jekk l-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija ta' din is-sena mexiex skont il-parametri stipulati fost l-oħrajn biex ikun assigurat li ma tinqatilx il-gamima illum hija klassifikata bħala vulnerabbli. BirdLife appellat biex ir-responsabiltajiet tal-infurzar jgħaddu taħt l-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi waqt li titwaqqaf taqsima speċjalizzata fih dan il-Korp tal-Pulizija li tkun responsabbli esklusivament mir-reati kriminali marbutin mal-ambjent.